Is-sejħa l-offerti biex isir studju dwar il-konverżjoni tal-Power Station ta' Dellimara għal gass ħarġet fuq il-Gazzetta tal-Gvern tas-7 ta' Settembru li għadda. Xi ħaġa li kien diġà żvela li se tiġri l-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt laqgħa politika f'Ħalaxa fit-8 ta' Lulju li għadda. Il-Gvern wara xhur sħaħ jiddefendi d-deċiżjoni tiegħu li l-Power Station taħdem bil-heavy fuel oil issa jippubblika sejħa l-offerti biex tiġi analizzata l-idea li l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara titħaddem bil-gass. Il-Gvern ilu xhur twal jiddefendi u jiġġustifika il-fatt li għażel il-Power Station tal-BWSC li taħdem bl-aktar fuel li jniġġes il-heavy fuel oil. Xhur li matulhom il-pajjiż tilef ħafna żmien biex ikollna power station ġdida li taħdem blanqas fuel li jniġġes l-ambjent u li jagħmel anqas ħsara lis-saħħa tal-bniedem. Ironikament, issejħa l-offerti biex isir studju għal konverżjoni tal-power station għal waħda li taħdem bil-gass ħarġet ftit jiem biss wara li d-deputat Franco De Bono ippreżenta mozzjoni privata biex l-estensjoni tal-power station ta' Dellimara ma titħaddimx bil-heavy fuel oil. Fl-aħħar jiem, De Bono iddikjara wkoll li se jkun qed iressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Joe Cassar.